L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem tirreaġixxi għad-downgrading tal-Aġenzija Internazzjonali tal-Kreditu Moody's u tgħid li dan għandu jservi biex jiftaħ għajnejn il-Gvern Malti. Il-bira sar magħruf li l-Moody's naqset is-saħħa ekonomika ta' pajjiżna minn A1 għal A2. Il-President tal-MEA Joshua Zammit jgħid li aktar minn qatt qabel issem bżonn li l-Gvern inaqqas id-deficit u jistimula l-ekonomija. Hemm bżonn miżuri sabiex id-deficit jonqos u l-ekonomija tagħna tkun aktar kompetittiva mhux biss fis-settur tas-servizzi imma kif ukoll fis-setturi l-oħrajn li huma importanti għall-ekonomija tagħna. Naħsbu li għandna bżonn li jkollna strateġija aktar soda u l-implementazzjoni ta' dik l-istrateġija li hija importanti ħafna. L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem semmit kif il-Moody's qed tgħid li pajjiżna jeħtieġ li jiffoka aktar fuq il-mod kif imexxi l-finanzi tal-pajjiż. Tgħid ukoll li d-downgrading kien influwenzat ukoll mis-sitwazzjoni instabbli li hemm fil-pajjiżi taż-żona euro, sitwazzjoni li l-effetti tagħha jistgħu jibdew jinħassu aktar milli diġà qed jagħmlu fl-ekonomija ta' pajjiżna. F'ċirkostanzi bħal dawn għandu jkollna settur pubbliku li jiffaċilita t-tkabbir ekonomiku u li jkun aktar produttiv, jkun aktar effiċjenti u jkun ta' pis iżgħar fuq pajjiżna. Skont l-MEA, il-Gvern jeħtieġ li adotta politika fiskali aħjar, jiġifieri l-mod kif il-Gvern imexxi t-taxxi u fondi pubbliċi.